Il-kelb huwa l-akbar ħabib tal-bniedem li mhux biss iżommilna kumpanija fid-djar tagħna, iżda kelb mgħallem jista' anke jgħin f'operazzjonijiet delikati ta' salvataġġ, f'sitwazzjonijiet ta' ħajja jew mewt. Ħaġa li rajniha s-sibt filgħodu fejn il-klieb magħrufa bħala tal-K9 assistew għal operazzjoni ta' salvataġġ wara terremot bħala prova fiż-żona tal-White Rocks f'Pembroke. Din is-simulazzjoni ttellat mill-K9 Search and Rescue flimkien ma' membri mill-Korp tal-Pulizija, mill-Forzi Armati ta' Malta, mill-Protezzjoni Ċivili u mis-St. John Rescue Corps li saħansitra rat is-sem tal-helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta sabiex jassisti f'dan is-salvataġġ. Din l-għaqda volontarja b'nies u klieb imħarġa tassisti fost oħrajn sabiex jinstabu persuni rrappurtati nieqsa, fosthom dawk bid-dimensja u tfal, biex jinstabu persuni wara diżastri naturali kif ukoll wara t-tiġrif ta' xi binja. Ġewwa Tart li huwa l-President ta' din l-assoċjazzjoni spjegalna l-ħidma fejjieda li twettaq din l-organizzazzjoni. Nejnu lill-Protezzjoni Ċivili fejn hemm il-ħtieġa. L-ewwel li hemm jieħux id-dipartiment ovvjament bħalna waqdiet oħrajn ukoll volontarji qed jagħmlu ħidma fejjieda fejn jidħol din l-għajnuna wkoll. Tart spjega l-importanza ta' provi u taħriġ bħal dawn. Il-klieb hija logħba li mar sab il-persuna kif ġara, aħna ngħidu li sibna u mbagħad isir ir-rescue.